Mela darba, u din hija storja vera. Mela darba kien hemm waħda. Di ma jfisser xejn. Ħanibdilha jisimha għax għadna nafu xulxin u ma nixtieqx illi jerġgħu jitqanqlu ċertu affarijiet. Konflitti. Għax issa tifhmu għaliex. Ħansemmu ġajis. Ma kien hemm waħda li kont niffanzja kont is-sixth form Junior College, sorry ngħidlu sixth form ma jxieħ. U meta kont hemmhekk kont niffanzja tajjeb u kienet taf l-infanzja. U għattissa l-Valentine xtrajtila kart, xtrajtila kollox hekk. U kont naf li tidħol il-kantin, tajjeb, fejt poġġi, u ktibtila tu ġajis kbira, tajjeb, minn Sander fuq wara. Ma kienet ċaġa normali. Il-nejka li ma kalkulajċ, illi dakinhar il-Valentine ma kien issa tiġi li biss f'moħħi, imma kien ħad iġi il-ħafna nies. Issa ġajis huwa l-isem ħażin, għax dan huwa isem komuni ħafna. Tajjeb. Immaġina nofs Malta jisimha ġajis biex tifhmuni. Marija. Mela diki, Marija. Anyway, u tfajt dal-president Marija. Fej poġġi Marija. Innejka li fil-grupp ma' Marija kien hemm Marijiet oħra. U Marija li qabdet il-Marija d-bukket. Kienet? Nafa u nafa sew. U kif qabdet il-bukket u rat from Sander. Nostra. Indonajta mezzwal kbir f'ħajti. Imma biex ma naqax għannelħ. Tajjeb, komplet. U spiċċajt, jien naf ma ġara xej bejnietna, ma. Kem domt? Imma domt naqra mbagħad il-repercussions. Għaxin mbagħad webnetu. Kif tinduna li xaħat jiffanzja. Da mhux kullu ħajġi ġuvni dal-ġmiel. Tajt. Għandi x-xogħol. Ġata li tifhimni. Nifhem. Għax hekk jiġru l-affarijiet. U dak kien il-Valentine imnellaħ tiegħi.